Grazzi ħafna l-min diġana għatmana, ħanistennew ftit minuti oħra u nibdew daqt għal kull min għodu rrit jina għatmana. Nistaw nibdew din is-serata, il-lejla tajba u grazzi ħafna lil kull min oġbu jiena għatmana biex innedu ir-romanz tal-Fires Safran. Is-serata organizzata mid-dar tal-pubblikazzjoni Kwinke li qed tnedi l-ewwel romanz tagħha. Magħna fid-diskussjoni ħajkolna lil Albert Marshall, Adrian Grima u David Aloisio, kif ukoll il-Jane Marshall li ħadkun qed taqralna siltiet mir-romanz. Biex nintroduċijom xi ftit mhux għax iridu l-ebda introduzzjoni, iżda Albert iddistingwa ruħu bħala direttur tat-teatru u tat-televiżjoni, dramaturgu, poeta, preżentatur tat-televiżjoni u producer eżekuttiv. Il-karriera letterarja u teatrali tiegħu bdiet fis-snin 60 tas-seklu l-ieħor, meta kien fost il-membri fundaturi tal-Moviment Awmin Letterarju. Adrian jgħallem il-letteratura Maltija u r-rappreżentazzjonijiet letterarji tal-Mediterran fl-Università ta' Malta u fl-Inalco Pariġi. Bħala koordinatur tal-Organizzazzjoni Kulturali tal-Mediterran, inizjament li twafqet fl-1998 u kien id-direttur artistiku tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura bejn l-2007 u l-2018. David huwa lettur tal-letteratura Maltija fil-Junior College u visiting lecturer fl-Università ta' Malta. David ġab id-dottorat fl-istess università u pubblika diversi studji letterarji u anke kodba tal-letteratura għat-tfal u għall-adolescenti. Jane hija attriċi magħrufa li bdiet il-karriera tagħha fit-teatru u fit-televiżjoni fis-snin 60 tas-seklu l-ieħor. Għadha msemmija għal interpretazzjoni kontroversjali u kommoventi tagħha ta' Rita, it-tfajla ribelluża fit-telesirjel Il-Madonna taċ-Ċoqqa, kif ukoll f'partijiet oħra fil-produzzjonijiet teatrali ewlenin
u serje popolari ta' televiżjoni. Mana wkoll għandna lil Dr. Alfred Sant li mbagħad wara ħajkun qed iwieġeb xi mistoqsijiet li jaf ikolkom għalih. Ħanqasmu dan il-webinar billi nibdew billi nieħdu interventi mingħand il-kelliema tagħna u mbagħad jekk ikolkom xi mistoqsijiet tistgħu tħalluhom għall-aħħar fejn tistgħu tindirizzawhom jew tiktbuhom bħala kumment fuq il-Facebook jew inkella min qiegħed fuq iż-Zoom jista' jagħmel il-question and answer function li hemm fil-qiegħ jew inkella jolli jdejh u jagħmel il-mistoqsija tiegħu bil-fom. Albert, kif inti? Tajjeb, Rachel. U inti? Jiena tajba, grazzi. Nistgħu ngħaddu għall-intervent tiegħek? Iva, u grazzi wkoll ta' bissima eterna li biha introduċejt dal-webinar. Grazzi ħafna. Iva, mela biex nibda nixtieq niddikjara li jiena għandi bias għaliex l-awtur Alfred Sant għalija huwa wieħed mill-aqwa, jekk mhux l-aqwa, romanzier kontemporanju Malti. U allura kultant forsi l-interventi tiegħi se jkunu daqsxejn iktar ġenerużi minn kif tistħajluhom li għandhom ikunu. Imma xorta li għandi ngħidu għaliex inkella Alfred innifsu iċanfarni għaliex meċċ dak li verament inħoss dwar punt jew ieħor ta' din il-pubblikazzjoni. Nibda billi insemmi żewġ elementi importanti li fl-opinjoni tiegħi jiddistingu jażlu dan ir-romanz minn oħrajn. U sew l-ewwel punt huwa dak li Rachel semmejt int stess fl-introduzzjoni tiegħek ta' Alfred u tal-ktieb għaliex l-autopubblikazzjoni huwa element li jiena inħossu li jażel dan ir-romanz minn oħrajn. L-autopubblikazzjoni hija eżerċizzju għall-awtur li hija sfida għal raġunijiet ovvji li issa nitkellmu dwarha. L-awtur waqqaf id-dar tiegħu tal-pubblikazzjoni u semmiha Quinque, 5 bil-Latin. Sant fl-opinjoni tiegħi ma jagħmel xejn kapriċ. Min jaf għala Quinque u mhux Septem, pereżempju. Nista' nħalli għandek l-mistoqsija u tajjeb li ma nagħmlux għax kultant Alfred huwa kapriċċjuż meta jiġi biex jiċċajta mal-arejja tiegħu. U forsi il-fatt li id-dar tal-pubblikazzjoni tiegħu semmiha Quinque huwa sew biex jgħaddi ftit ta' żmien u jilgħab logħba mal-arejja u min jixtri ktieb. Li l-awtur ikun il-pubblikatur tax-xogħol tiegħu stess hija deċiżjoni koraġġuża u teħtieġ għarfien tal-proċess tas-sena tal-pubblikazzjoni miġbur minn esperjenzi mobbija. Din hija 26 pubblikazzjoni tal-Alfred Sant u allura dan l-awtur ħażen għarfien biżżejjed tas-sena tal-pubblikazzjoni rikkwalifikaw għall-autopubblikazzjoni. Il-vantaġġi għall-awtur li jawtopubblika huma bosta, imma hemm żvantaġġ partikolari. U ma nistax ma nsemmix il-konsiderazzjonijiet finanzjarji li f'dan il-każ jobbligaw lill-awtur pubblikatur ikun konxju tal-ispejjeż u dan jista' jwassal għal deċiżjonijiet biex jittieħdu shortcuts perikolużi biex titrażżan l-ispiża finali. Dan il-każ jidher ovvju li forsi għal raġunijiet ta' parsimonija ma tantx ingħatat importanza għall-investiment fid-Dipartiment tal-Qari tal-Previ. Sfortunatament, ir-riżultat huwa li romanz huwa miżgħud beltijiet tipografiċi u ortografiċi. Eżempji, maqat flok maqat, minna flok minna blakka, iqatta flok iqatta bl-apostofu. Ħafna eltijiet fundamentali, bażiċi li setgħu ġew evitati
li kieku l-qari tal-provi għamel b'mod iktar professjonali. Li xogħol mill-binna ta' wieħed mill-aqwa romanzieri kontemporanji tagħna, jekk mhux l-aqwa, ikollu jitqanna dan nuqqasijiet tekniċi għall-bqija ta' omru, għax kod skriptu. It-tieni element li fl-opinjoni tiegħi jażel dan ix-xogħol minn oħrajn fil-letteratura kontemporanja Maltija huwa l-esperimentazzjoni stilistika li ħaddem Alfred ta' Dumas. Bħalma għamel John Spencer fil-Fairy Queen li kiteb fi stil arkaiku biex jirrispecchja l-elementi diskursivi kontemporanji ta' żmien meta seħħet il-ġajja ta' Gloriana, Sant jorganizza s-sintassi tas-sentenzi tiegħu u t-ton stilistiku tan-narrattiva biex mod inġenjuż bħal donnu jagħti l-qarrej sens ta' imoddi reali. U bekk joħloq dimensjoni ġdida u divertenti lir-rakkont tiegħu. Meta issa jmiss lil Jane taqralna siltiet mir-romanz, tifhmu aħjar qed nipprova ngħid. L-istruttura tas-sintassi u l-fasla tas-sentenzi joffru sfida għal kull min jaqra jgħajjad il-proża ta' Sant dan ir-romanz. Il-Malti jibqa' sabiħ u idiomatiku, imma kif tissawwar u ddur il-kostruzzjoni tas-sentenza joffru sfida lil-qarrej. In parentesi, biex tippremjah tal-kapolavur li kien kiteb fġieħa, ir-Reġina Elisabetta l-ewwel li Spencer kienet tagħtu rigal finanzjarju, pensjoni ġeneruża għall-bqija ta' omru. Għal-rakkont tas-sejba tal-Plattin Sagru imtebba bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, ma naħsibx li Alfred qed jistenna rigali la mill-Knisja u anqas mill-Istat. Forsi qed jistenna biss li l-ktieb tiegħu ġustament jinxtara u jitgawda minn bosta għalejja. Elementi ieħor ta' eċċellenza fl-opinjoni tiegħi huwa l-ħila eċċezzjonali ta' Sant biex jinseċ rakkont bil-sfond storiku u joftor l-inkwadraturi storiċi biex jagħti l-immaġinazzjoni tiegħu spazju fejn timraħ b'mod ħieles u bla rasar. U dan il-każ, il-leġendi tar-Re Artur u l-kavallieri tal-Mejda Tonda iservu lill-Alfred ta' pretest għall-istħajji l-eċċellenti tiegħu li mingħajr ma jitradixxi l-kuntest storiku leġendarju li fih għażel li ankra ir-rakkont tiegħu, jasal għall-infilsar inġenjuż ta' żvilupp tal-climax tal-ġnajja li jseħħ Malta, Melite u Fawdex, Dawlas. Fir-romanz brillanti tiegħu L-Aridu bla tmiem, Alfred jeċċella fit-teknika ta' kif ilaqqat tessura storika tar-rakkonti tiegħu ma' ħarbiet sfrenati ta' stħajjil u li jiżgiċċaw mill-inkwadraturi storiċi bażi u dawn il-kapriċċi jekk tridu joħolqu dimensjoni ġdida l-narrattiva, jagħmluha jagħtuha nnifsu spazju non lineari u jirrendula valur miżjud artistiku u divertenti. L-istess jiġri fil-romanz tal-Fieles Safran. Elementi ieħor ta' distinzjoni naħseb li hu l-mod kif Alfred jinterzja l-leġendi medjevali tal-eroj tiegħu Markald mal-leġenda ta' Kalipso l-Awċija. Din fl-opinjoni tiegħi hija teknika sublimi u tarrikkixxi il-preġu artistiku ta' dan ix-xogħol. Dawn naħseb huma ftit mill-elementi ewlenin li jittimbraw
dan ir-romanz bit-timbru tal-kwalità letterarja u jikkwalifikaw bħala xogħol innovattiv u oriġinali. Albert, grazzi ħafna tal-intervent tiegħek. Issa ngħaddu għal Jane li ħataqralna is-silta fil-foresta ta' Kamellott. Fil-lejl ta' qabel li firsa tal-mejda tonda jitilqu minn Kamellott, is-saltna tar-re Artur biex ifittxu l-kus qaddis, Markald jagħmel l-aħħar żjarat tiegħu. Lejliet li firsa telqu mill-kastell ewlieni ta' Kamellott, Markald ħareġ barra s-swal imdawla tal-belt u mexa waħdu għal ġol foresta sikta. Kien jafa tajjeb. Kull ħoss seta' jażlu u jarfu minn kull ħoss ieħor. Il-ġwinħajn itertru ta' xi barbaġan jittajjar taħt is-siġar. It-twerżieqa qasira ta' ġurdien maqbut mit-twiefer talja tat-tajra nisla fuq. Il-ħarba fil-fiqa ta' fenek li joddu spiċċa l-vittma ta' serb. Mill-bot it-tħarbit li qed iwettaq bil-ħatfa ħanżir selvaġġ post l-arbuxelli ħodor friski. Il-maħta ta' xi ajkla kbira riqda fil-għoli tas-siġar. Iċ-ċaqliq ta' anfut jabbanza bil-mod minn ħofra l-ħofra taħt il-leruq tas-siġar. Mhux bot, dwit qajta ta' kokka, għal darba tnejn. Intebaħ b'daw il-ħireġ mill-ar il-kbir li jinsab lejn it-truf tal-foresta. Rifes fil-bokka tal-ar, ġod ċirku wiesa ta' dwal jixxeglu mal-fjammi li qed ifuru min-nar li tqabbad il-ġewwa mid-daħla. Lemaħ raġel qisu statwa, b'daqna bajda qasira li bes iċċoqqa ta' raħeb barnus mitfuħ lura mill-qurrija ta' rasu, bil-qiegħda fuq ġebla kbira ftit imbeda mit-truf tan-nar bħal fuq tron. Għajnejn ir-raġel miftuħin beraħ kienu jleqqu suwettuta, qisu l-pupilla saret l-għajn. Għaliex ġejt fittixni Ser Markald, staqsam qid is-saħħar Merlinu b'leħnu rqiq iżarzar għax hu kien. Ma kontx naf li se nsibek hawn, ma kontx qed infittxek, wieġeb Markald bil-kalma. Imma għajdli Merlinu, għaliex il-koll telqina għal din l-espedizzjoni, l-aqwa ġellieda li qed jinbagħtu jitterqu mal-erba' rkejjen tal-artijiet u tal-foresti li jdawruna u lanqas nafu meta ġejjin lura, jekk se jiġu lura. Wieġeb is-saħħar Merlinu. Kavallier, inti tewden wisq fuq ħwejjeġ li ftit tista' tarbel b'den. Mhux għax jonqsok id-den, imma x'semek f'ħajjitna trawwem fil-ħidma tal-gwerra. Jiġi żmien tal-gwerra u jiġi żmien tal-kwiet, tal-paċi. Imma x'tagħmel fi żmien hekk bil-magna tal-gwerra li tkun bnej tal-gwerra. Jekk tħalliha titgħażżem fil-ġenb, se tirvilla kontra l-paċi. Se tkun li toħloq il-gwerra. Trid tagħtiha x'tagħmel. U x'hemm aktar nobbli minn il-firsa tas-Sultan Artur isibu fl-aħħar il-kus qaddis. Il-kus mitluf li fih ġużi ta' Rimatea ġabar id-dem tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Sa minn żożitu s-Sultan tagħna Artur qiesek bħala l-aktar bniedem għaref saltnatu u f'dak. Mhux se nkun jien issa li niċħat il-ġudizzju tiegħek. Anke jekk m'intix tifhem jew taqbel mal-ġudizzju, wieġeb Merlinu waqt li tkellem nibted b'sima ħafifa forsi qarsa fuq xoħtejħ moħbija taħt id-daqna bajda. Int il-Fieres Safran kif jafuk m'intix bħal sħabek. Fil-fatt kont qed nistennik tasal. Markald qal b'nofs ħasda. Diġà għadlek li wasalt hawn ma stennejx li se nara dawn il-ħireġ mill-ar. Irrid ngħidlek dan. Kollu minnu li għettu qed taħseb dwar din it-tiftixxa li se titlaq għada biex li firsa tas-Sultan Artur isibu l-kus qaddis. Mhux se tkun int li ssibu, imma li mhux qed jissemma u il-plattin sagru. Dak li fuq u ġużi ta' Rimatea poġġa l-kus mimli bid-dem tal-feddej. Id-dem tnaddaf mill-kus. Għamletek xi għaddejja traskurata ta' ġużi, jew inkella d-dem nixef u l-kus inħasel.
Għaxu tal-kristall l-ebda qatra ma baqgħet fih. Imma meta Ġużi poġġa l-kus fuq il-plattin, qatriet mid-demm minn qalbu għal fuq. Għax kien tal-fuħħar minnu ma setgħux jinħasslu. Il-qtajjar tad-demm inxtorbu fil-fuħħar u saru parti minnu. Dak il-plattin sagru u aktar prezzjuż mill-kus qaddis li tlaħlaħ għal kollox bid-demm divin. Jekk il-kus tpoġġa fuq il-plattin, it-tnejn għadhom jinżammu fl-imkien. Min isib il-kus, isib il-plattin. Le, wieġeb is-saħħar, li t-tnejn firduhom minn xulxin. Il-plattin ħadu xi tabib ta' dak iż-żmien biex jużah meta kien qed idewwi l-feriti ta' sieħbu li waqqa minn żiemel jew xi ħaġa hekk. Grazzi ħafna Jane tal-qari interpretattiv tiegħek. Issa ngħaddu għall-intervent ta' David. Kif inti David? David tinstab mute, jekk jogħġbok tagħmilha mute. Okay. Grazzi, Rachel. Huwa onura lija li qiegħed nipparteċipa f'dan il-webinar. L-ewwel nett xtaqt nawguralu il-Dr. Alfred Sant mhux biss għar-romanz, imma għalkemm għandu ħbieb sinċieri. Jekk nirreferi għal Albert, faċli noqogħdu nikkritikaw u nfaħru biss, imma meta jkollok ħabib li kritika kif suppost bit-tajjeb u forsi inqas tajjeb, naħseb jiena huwa ideali fil-kritika, le? Mhux biss letterarja, iżda anke tal-ħajja. Mela, il-kontribut tiegħi ħan nitkellem ftit aktar fuq il-plot, fuq il-ġeneru, fuq it-temi, fuq il-karattri. Mela, nibda bil-ġeneru letterarju, huwa ġeneru personalment laqatni ħafna għax jisensel l-istorja mal-fantazija, il-miraklu mal-maġija, ir-reliġjon mal-mitoloġija. Din it-taħlita li saret b'mod pjuttost intelligenti f'dan ir-romanz u li laqatni ħafna. Bħala ġeneru qorob ukoll lejn ir-realiżmu maġiku li ħafna drabi jfakkarni fl-awtur Kolumbjan Gabriel Garcia Marquez. Għal min qara pereżempju x-xogħol ċelebri tiegħu 100 Years of Solitude, forsi jara xi similitudnijiet, xi xepp pereżempju jixbħu wkoll għax dak il-kapolavur ta' Marquez huwa meqjus bħala interpretazzjoni metaforika u kritika tal-istorja Kolumbjana u għaliex le. Dan ir-romanz ukoll qed ittina perspettiva differenti, forsi kritika wkoll dwar dak li aħna konna mdorrijin bih. Minn fejn oriġinat Malta, l-istorja tal-Maltin, eċetera, hawnhekk għandna reinterpretazzjoni letterarja ovvjament, immaġinattiva. Fakkarni wkoll f'romanz illi rajt dan l-aħħar, forsi ma nafx smajtux bih, huwa The Buried Giant. Forsi l-romanz mhux popolari, iżda l-awtur huwa żgur popolari, Kazuo Ishiguro, huwa rebbieħ tal-Premju Nobel għal-letteratura. Tajjeb, u dan ir-romanz huwa riċenti, tajjeb, huwa tal-2015. U propju hemmhekk ukoll jażel dan il-ġeneru, kombinazzjoni jażel ukoll l-ambjentazzjoni fl-Ingilterra ta' wara r-Re Artur, propju immedjatament wara ir-regni tar-Re Arturu. Ġifieri huwa b'dan il-mod simili wkoll ta' dak li jażel Sant hawnhekk. Huwa romanz dan ta' Ishiguro li jesplora l-kultura Ingliża dan il-mod, tajjeb bil-mod letterarju tiegħu, u Alfred Sant fil-fatt juża l-kultura Ingliża f'dan ir-romanz ukoll, tajjeb imma jpoġġiha b'xi mod konnessjoni ma' Malta, għax Markald mill-Ingilterra jiġi fil-kuntest Malti. Mela għandna din it-tlaqqija aktar mill-istorika, tajjeb iktar hija tlaqqija fantastika, tlaqqija letterarja. Allura hawnhekk jiena ninnota deċiżjoni komuni bejn Ishiguro u Sant li jaqbdu dawn l-ingredjenti fil-letteratura. Ovvjament Sant kif anke juri fl-aħħar u stess tal-romanz juri li xorob minn ejjuni qodma, ejjuni anke klassiċi li xorob minn Omeru bħala influenza,
mill-Odissea ovvjament u mill-Iliade. Jien naf lejn l-aħħar hemm ukoll allużjoni għall-aksa ta' Achille, jekk intom tiftakru minn qara ir-romanz. Hija ovvjament influenza li qed tixrob mit-tradizzjoni letterarja li tirrakkonta l-ġrajiet tar-Re Artur u xeku tal-Kavallieri ta' Pejlafonta, dak huwa ovvju, hemm il-mitoloġija Griega tal-Vant Nofsani. Rajt ukoll arketipi, rajt ukoll affarijiet bħal motivi li ġili rajt f'xogħlijiet oħrajn, pereżempju Tolkien f'Lord of the Rings propju jippreżenta l-motiv tal-oġġett prezzjuż iċ-ċurket f'dak il-każ li għandu potenzjal jibdel id-destin ta' ħafna, u x'vera, u kombinazzjoni ċurket bħal plattin u x'vera għandu ukoll il-qawwa maġika li tawwa lil ħajja ta' min jippossedih, pereżempju. Mbagħad hemm temi li interessawni dak kien kumment fuq il-ġeneru letterarju. Hemm din l-ambigwità fit-tmexxija ovvjament jiena nibda ngħid Sant x'qed jipprova jagħmel u jiena moħħi jmur ukoll anke fuq sitwazzjonijiet li huma immedjati li huma viċin tiegħi bħala array u x'vera. Imma ovvjament Sant b'intelligenza tefaħħom f'epoka oħra fi żmien id-dlam ngħidulu hekk u x'hekk. Pereżempju l-ambigwità fit-tmexxija maħniex ċerti min qed imexxi u x'ir-Re Artur jew x'qed imexxi Merlinu pereżempju. Hemm qed nikkwota hawnhekk il-ħalfa ipokrita jekk mhux giddieba ivvintata minn Merlinu għal liema ħalfet jirreferi hawnhekk illi Camelot u l-kavallieri ta' Camelot irridu jintervjenu jagħmlu gwerra f'każ li jħossuhom obbligati le bl-iskuża li qed jiddefendu żgħir. U din tfakkarni naf xi interventi riċenti li naf tal-Amerika pereżempju li tidħol f'pajjiż b'iskuża jew oħra. Tajjeb u għandek dik l-idea hemmhekk ukoll. Hemm temi li forsi ħsibnihom ta' żminijiet ma ssibhom fir-romanz, jien naf l-idea ta' offshore accounts pereżempju ta' Clement, il-pandemija, ir-relazzjonijiet politiċi, ekonomiċi bejn il-gruppi dominanti u l-gruppi subordinati. L-idea li l-aqwa żmien għadda u mar, l-illużjoni tal-utopija, daw kollha qegħdin preżenti minkejja li l-ġrajja hija estepjata, hija ambjentata fi żminijiet imbeda, imma huma kollha preżenti hemmhekk kif huma preżenti f'ħajti bħala array. U din l-illużjoni tal-utopija niftakar kontrajta f'Sant ukoll f'xogħlijiet bħal qabel tiftaħ l-inkjesta pereżempju, ġifieri hemm ukoll id-diżappunt ta' meta bniedem jinduna li m'hemmx l-utopija. Ngħaddi għal kummenti oħrajn, pereżempju, u ħanikkonkludi għal ma nix ħafna fil-każ. Pereżempju, deskrizzjonijiet verament sbieħ u għoġbuni u konvinċenti ħafna, atmosferiċi ħafna, nsemmi tlieta li iktar laqtuni personalment, il-maltempata fuq il-baħar li nqabad fiha l-protagonist, kif niteskritta taħlitni fiha. Tajjeb reminiscenti kif jindika r-romanz ukoll tar-rakkont bibliku, tajjeb ta' San Pawlu, San Luqa. Hemm il-majestrija narrattiva jiena naħseb tilħaq tilħaq l-apiċe meta l-protagonist jiltaqa' ma' Kalebs kif qal Albert li qed irrappreżenta wkoll ispirata mill-figura mitoloġika ta' Kalipso, mod intelligenti wkoll anke l-isem rajtu ispirat minn Kalipso li Kalebs ovvjament qed juża hemmhekk naħseb hekk għamel qed juża l-konsonanti. U t-tielet waħda hija l-imbuskata tas-soldati ta' Camelot kontra l-protagonista wkoll jiġni kont qed nara fit waqt li qed naqra dik il-parti. Ħanikkonkludi kif wet billi nidentifika żewġ tekniki letterarji li jogħġbuni, id-defamiljarizzazzjoni mhux l-ewwel darba li rajta f'Sant din, imma hawnhekk tidher ħafna xiġifieri, ġifieri dak li aħna mdorrijin bih li Sant qed jippreżenta b'mod għal kollox ġdid, mhux tas-soltu. Hija opportunità fil-fatt biex ninterpretaw mill-ġdid dak li ilna indottrinati bih. Dak li aħna mdorrijin bih bħala kontenut reliġjuż pereżempju, jiġi ppreżentat fir-romanz mill-lenti oħra. Dik tas-superstizzjoni u maġija, pereżempju ir-reliġjon, le San Luqa jiġi ppreżentat bħala Luwik li kien saħħar kbir. Sewwa qed naqra hawnhekk qed nikkwota Luwik li hija flok San Luqa kien saħħar kbir u kien qed jivvjaġġa lejn Mura flok Ruma nasumin ma sieħbu
saħħar kbir ieħor, sewwa li huwa San Pawda, mela qed itina dak li ilna niġu indottrinati bih, ilna nirċievu sa minn tfulitna titjulna b'dawl għal kollox differenti. U dan hija opportunità kif kont qed ngħid biex naħseb fuq l-oriġini tiegħi bħala Malti. Tekniki oħrajn li jogħġbuni huma l-flash forwards, pereżempju, li ma tantx imdorrijin bihom, iktar flashbacks ikollna fil-letteratura. Flash forwards il-prolessi ngħidula li wkoll hija xi ħaġa li impressjonatni fuq 100 Years of Solitude u hawnhekk tintuġa wkoll. Ħannikkonkludi. David, grazzi tal-intervent tiegħek. Grazzi tal-intervent tiegħek. Nixtieq nerġa' nistieden lil Jane taqra silta oħra mill-ktieb din id-darba is-silta Guinevere. Lura f'Kamelott minn Gawlos bil-plattin sagru, Markalt isib li d-dinja tiegħu inbidlet. Ir-re Artur inqatal fil-battalja ta' Kamlan u s-saltna ta' Kamelott issa mmexxija minn reġim ġdid, taħt ir-re Mordred. Markalt iżur lill-armla ta' Artur, ir-reġina Guinevere. Ħarsu dritt fajnejn xulxin. Guinevere kienet taf li qed iqis id-dikmix fin li daħal fl-irkejjen ta' għajnejha minn kemm ilu li ra l-aħħar mill-qrib. Dejjem baqgħet f'Guinevere għalkemm ma' żmien talmet taħbija minn ħarsita dik il-lanja ta' rifjut imqarqax u mbissem li kienet tagħha sa minn meta tifla ċkejkna irħila tissara ma' oħta sejntejn biss ikbar minnha. Markalt induna li kif qed jagħmel hu dwarha qed tagħmel hi dwaru. Iż-żmien ma jaħfirha lil ħadd. L-aħħar avventura li daħluk fiha Ser Markalt qalet b'ton li ma kienx nieqes fil-qrusa. Xejħitek sew. Tal-anqas ma jistgħu jġibha. Ġejt lura qawwi u sħiħ, jew kważi. Tard wisq fehem li qed irexa doppjament. Minnu fih talaba skuża. Staqsejtu għal xiex. U minn għajnejha kien qed iġelben id-dmuħ fawra qawwija. Il-Fera Safran baqa' dritt qudiemha sakemm stejret. Ma kienitx qed tirreġta. Is-soba tagħha kienet ġenwina. Imma ma rridx issa li waslu sa hawn li ma jislitx kull tarif dwar x'inhu għaddej madwaru. Saħansitra li ċken nitfa li tajnu jiddeċiġi x'għandu jagħmel. Smajt li anke int bħal Eleanor qed ixerdu x'dija li bid-dwejja għall-mewt ta' Arturu tal-Ansellot li kkawżajt ħafnitni marda krudila. Irridu jeħilsu minni bil-pulit. Jgħiduni f'xi post li kontrella Mordred, jew forsi Merlinu, biex ta' farsi fejquni. Imbagħad javvelenawni bil-kwiet. Imma li ren mixnijat folozz. Iva tassew, saħti sejra lura. Għati li fem li ma wiġbitux, għataħħa li mux se jinsisti. Imma inti x'tixtieq qal. Smajt li trid tidħol fil-kunvent tas-Solijiet ta' Belgrem. Forsi l-uniku għajdut veru li qed ixerdu dwari. U meta beħsiebek tingħalaq fil-kunvent staqsa. Reġgħet ma wiġbitx, ma qalet. Għadek ma tli xejn dwar minn xiex għaddejtin Ser Markalt. Kien hemm żmien meta nkwetajna ħafna dwarek. Għajdli. Kienu issa bil-qiegħda qrib xulxin quddiem fuklar fejn in-nar qed iħabbrek tajjeb. Is-sħana li jitfa' tinħamel f'dal-kastell li malajr wisq jiksaħ jew jibqa' jiksaħ sa minn kmieni filgħodu. Xorta, waqt jitkellmu, Guinevere qabdet ix-xalla tas-suf u dawrita ma' spallejha u grizmeja. Kellek avventuri mqanqla Ser Markalt, qaltlu meta temm ir-rakkont ta' Emilu. Donna kienet għadha mirżuħa, għax inju tqisu b'għajnejha skuri, baqgħet ittella x-xalla aktar madwar olqa u gedduma. Markalt baqa' sieket, ħosbien. Imbagħad bidel
suġġett jew hekk der li qed jagħmel. U inti issa allura qed tħejji biex tidħol fil-kunvent ta' Belgrad? Il-bieraħ wasalt lura minn hemm. Il-monasteru jifforma parti mill-Katedral ta' Belgrad li għadu qed jinbena. Imma ma jixtiequnix magħhom. Mordred iridni nidħol f'kunvent Kamelot. Minkejja li d-dota li offrejtilhom kienet l-aqwa waħda li qatt irċevew, ma kienx biżżejjed biex tipperswadihom jidħlu f'xi konfront mar-Re Mordred. Markalt intebaħ kemm Gwinevra qed issiba bitqila biex taħbit ħassib tagħha. Imma jekk issib postok fil-monasteru ta' Kamelot li wkoll jagħti servizz lill-katedral tagħna, x'hemm ħażin? Staqsa. U nispiċċa taħt il-ħakma ta' Mordred? Mhux hekk int issa. Imma għadu ftit lura milli jkollu ħakma sħiħa fuqi. Jekk qed taħseb li daqsi jasal għalhekk, ikollok raġun. Mhux biss imħassba Gwinevra, kienet imbeżza ħafna wkoll. Grazzi ħafna Jane għal darb'oħra tal-qari tiegħek. Adrian, kif inti? Jiena tajjeb. Grazzi, naddu għall-intervent tiegħek. Grazzi lilek Rachel u proset lil dawk kollha li tkellmu qabli fost l-oħrajn lil Jane tal-qari ta' daw is-silti sbieħ mir-romanz illi b'xi mod speċjalment it-tieni wieħed se nirreferi għalih. Dan huwa l-ewwel romanz tal-Fred Sant li fih il-kelma autoreferenzjali romanz tidher fit-titlu. Dan huwa dettalji jgħidilna li r-romanz huwa konxu minnu nnifsu bħala romanz u għalhekk qed jistqar li jaf li l-ġrajja li se jirrakkonta għalmenu f'ċerti aspetti tagħha hija frott l-istħajjil. Ir-romanzir ma jridniex nissospendu t-tendenza tagħna li ma naċċettawx dak li hu reali, dik li l-poeta Samuel Taylor Coleridge fl-1817 kien sejħilha The Willing Suspension of Disbelief for the Moment. Dan il-kunċett jirreferi għal dak li tagħmel l-udjenza ta' xogħol letterarju. Jiġifieri li tażel li taċċetta r-realtà li toffri l-istorja, li timxi ma' dak li tgħidilha. B'hekk tidentifika ruħha mal-karattri u mhux tħossa u mhux biss tħossa lihom imma tħoss stess dak li qed iħossu huma. U jekk il-protagonista jissaħħar wara tifel liebes ta' soldat tal-Galja tal-imoddi, xuxtu nikkwota xuxtu mġieda taħt elmu kbir wisq għal rasu. Il-qarreja jissaħru wkoll għax dak huwa s-seħer tal-letteratura tal-arti, il-gost li jinġarru mill-mewġa tar-rakkont tkun xi tkun. Wara Coleridge, il-kunċett tas suspension of disbelief intuża mill-kritiċi tal-films biex jispjegaw kif l-udjenza taċċetta li tinħakem mid-dinja maħluqa mir-rakkont li jkun qed jinħadem. Qudiema anki jekk tkun dinja għal kollox inventata. Matul ir-romanz tal-Fred Sant, il-leħen li qed jirrakkonta jikkummenta fuq il-lingwa li qed juża u bekk jikxef mill-ġdid l-għarfien tal-att tal-kitba bħala qatt li jwarrab il-velu ħafif tal-istħajjil. Ngħidu aħna u jitkellem fuq ir-relazzjoni li rnexxielu jibni maż-żiemel il-ġdid tiegħu Polon li tawlu bħala rigal bdewi naħseb jien anki sesswali Tilde u r-raġel tagħha Clement f'Neapel. Il-leħen narrattiv jgħid li meta tqabbilha mar-relazzjoni tiegħu ma' Balkan, din ir-relazzjoni ma' Polon, kwota, forsi ma kienx kollox l-istess, imma malajr bejn Bima u Fieres tqanqlet sħubija jekk dik il-kelma tajba li ma bħala. Id-dubju dwar l-użu tal-kelma sħubija mhux ta' Markalt stess, id-dubju huwa tal-leħen narrattiv li mhux ċertu wiex qed juża il-kelma tajba. U jdaħħal lilna fil-kredu u bħalli kieku jitlob lilna nqisu kemm din il-kelma hija xierqa, kemm hija adattata. Aħna wkoll irridu jew ma rridux nieħdu sem fil-kitba tar-rakkont. Hemm mument meta romanz tal-Fred Sant jinqeda parentesi biex ifakkarna li dan huwa rakkont f'rakkont. Li dak li qed jgħidilna l-leħen li qed jirrakkontalna bnieh fuq il-manuskritti qed nikkwota li konsultajna dwar il-ġrajja tal-Fieres Safran, kif miġbura mill-istudjużi.
Dan il-leħen jagħtina wkoll kif għandu ħabta jagħmel ir-romanz postmodern bil-kxif konxju tal-inċertezzi kollha tan-narrazzjoni. Il-possibilità li nikkonsidraw andament differenti tal-istorja, hemm manuskritti għajdilna romanz li jagħmlu xalata bl-avventuri erotiċi tal-Fiera Safran kemm dan fl-Erin ta' Kalebs. Ikabruhom u juruhom bl-akbar dettall. Minn dejjem kien hemm ħafna ħerqa għal inċidenti skabrużi fir-rakkonti tal-Medjuevu dwar l-iżbirri tas-Sultan Artur fost pubbliku li kien jiddeletta bihom. Imma l-leħen li qed jirrakkontana jażel li jsejjes din il-parti skabruża tal-ġraja tal-Fiera Safran fuq nikkwota manuskritti li jibqgħu prudenti dwar il-preżentazzjoni ta' natura sessuali. Isemmuhom bl-akbar libertà kif kienet id-drawwa fi żminijiet ta' min kiteb u fi żminijiet ta' meta seħħu il-ġrajiet, imma ma jtawlux qed jgħidilna romanz u ma jirrepetux. Il-leħen jistqar li mexa fuq l-eżempju ta' din it-tradizzjoni li għatina x'nifhmu li għarfet trażżan iżjed il-ġibdiet erotiċi tagħha. Il-leħen narrattiv tar-romanz allura kważi jagħtina x'tifhmu li jgburi bil-prudenza jew anke bl-iskruplu tiegħu. Għax kieku jrid jista' jagħmel bħalma għamlu l-awturi tal-manuskritti medjevali iktar laxki u jissodisfa l-udjenza li anke fis-seklu 21 toxa tnemmes u tikxef bla ma tinkixef l-irkejjen l-iktar intimi. Imma ma jridx. Mhux għax mhux kapaċi, mhux għax skruplus, mhux għax jibża mir-reazzjoni ta' dawk li jriduha ta' skruplużi. Imma x'anki hu bħal Kalebs irid jikxef kemm jidhirlu u jħalli l-udjenza tikxef il-bqija jew aħjar timmaġina l-bqija, anki hu bħal Kalebs irid jisseduċina, anki hu nemmies u qed jistedilna biex innemsu aħna wkoll. U aħna m'għandniex għażla. Ta' dak il-velu iswed nistgħu naraw il-forob u l-pigi li hu ma jsemmix u hu ma jiddiskrivix. U jkollna nimmaġinaw aħna dak li jagħmlu Markaldu tilde taħt il-frix jew fuqu biex jinxtelu ħanikwota fihom l-aqwa sentimenti ta' ferħu sfida biex jinfnew biex is-sodda ssir nerġa' nikkwota il-palk ta' taqtijat feroċi u ferrieħa tagħhom. Ħaġa oħra li laqtitni fl-isem ta' dan ir-romanz hija l-għażla tal-frażi Fiera Safran biex tirreferi għall protagonista tar-romanz. Kieku l-awtur għażel li seħlu kavallier kien jagħmel kif jagħmel kultant in-narratur tiegħu fil-fatt matul ir-romanz, l-effett ma kienx ikun l-istess. Mhux għal raġunijiet ta' puriżmu lingwistiku ta' Malti safi, Alfred Sant ma jbatix minn dawn l-affarijiet. Iħobb juża r-riżorsi kollha li joffrilu lil-sin Malti u mhuwiex purista fis-sens negattiv ta' kelma, ma nafx hemmx sens pożittiv tal-kelma purista, ma insomma. Il-frażi Fieres Safran hija magħmula minn żewġ kelmiet bisillabi, Fieres Safran. L-ewwel kelma għandha l-aċċent ewlieni fuq l-ewwel sillaba u tispiċċa blesse, waqt li t-tieni kelma tibda blesse wkoll u għandha l-aċċent fuq it-tieni sillaba. Jiġifieri kieku l-ewwel kelma kellha tħares fil-mera kienet tara ċerti aspetti tagħha riflessi fit-tieni kelma, ixbija li tara fil-mera. Hemm ukoll ir-rekorrenza jew l-allitterazzjoni jekk trid ta' tliet ħsejjes konsonantali F, R u S. L-effett tagħha rifuqi bħala qarrej ta' dan ix-xepp kollu bejn iż-żewġ kelmiet li flimkien isawru l-identità ta' dan il-Fieres Safran huwa li joħloq figura mhux biss sħiħa imma anke armonjuża, kważi saħħarija. Iż-żewġ partijiet ta' ismu jitlu f'xulxin ishom iż-żewġ naħat tal-minċott li kolt noxa nara l-missier jagħmel fix-xogħol tal-injam li kien jimla l-ħin liberu tiegħu, il-passjoni vera tiegħu. Hemm ċerta passjoni f'dan il-minċott jorbot eżatt magħmul bil-kliem minn Alfred Sant, armonija li tinħass flesse fit-tarf u fil-bidu, fil-bisillabi wara xulxin u fl-allitterazzjoni ta' tliet ħsejjes konsonantali. Il-Fieres Safran għandu personalità sħiħa, mhux ifframmentata, magħmula minn partijiet differenti li jitlu tajjeb xulxin u jaħdmu tajjeb flimkien.
is-soldat blaħniena li jitkellem bil-forza u l-ħelfa ta' dirajh u ta' riġleħ, imma anki l-moħħ fin li jirrifletti u jiżen u jaħdem bil-forza u l-ħeffa tar-raġuni u tal-intuizzjoni. Jaf xi jrid il-Fiera Safran għax għandu missjoni ċara x'jaqdi infissra bid-dija ta' ftit kelmiet mir-Re Artur u mis-saħħar Merlinu li nafu u mbagħad insiru nafu iktar tard li fil-fatt se jkun se jittradi insomma. U determinat li jsib il-Fiera Safran akkosta kollox dak li batuħ ifittex. Imma fl-istess ħin hemm il-maġija fil-missjoni li tawh. Il-gwerrier marbut mal-maġija mas-seħħ li diġà semmew David, speċjalment David fil-intervent tiegħu. Mal-perikli tat-tentazzjonijiet u tat-tradiment. Hemm kollox f'dik id-deskrizzjoni ta' Markalt bħala il-Fiera Safran. U naħseb li l-kelma safran iktar milli żafran toqgħod aħjar propju minħabba dik ir-ripetizzjoni tal-essa. Alfred Sant huwa rakkontatur ta' esperjenza kbira Alfred Sant huwa rakkontatur, narratur, kittieb ta' esperjenza kbira imkisser fl-arti tan-novella u tar-romanz. Kif juru l-kitbiet tiegħu fosthom bħal f'dizzjonarju, qatt ma jieqaf jesperimenta bin-niġġa tar-rakkont, kelma li stess juża fir-romanz. Waqt li joħloq rakkont li jitkellem fuq il-ħolqien ta' rakkont, dan ir-romanz jimxi pjuttost b'mod lineari, minn ġrajja għal ġrajja skont il-kronoloġija. Imma hemm ukoll anakronija mhux mistennija, blużu iktar minn darba tal-epilessi, semmija David ukoll. Meta jirrakkonta l-wasla tiegħu lura f'Kamelot, u mbagħad imur lura darbtejn lejn it-tappi tal-vjaġġ f'Belit, f'Neapel u Benedikte. Din l-anakronija toħloq narrattiva, tensjoni narrattiva interessanti. Ir-romanz jirrakkonta wkoll iktar minn storja waħda, waqt li jgħidilna l-istorja tal-vjaġġ tiegħu lejn in-nofsinhar. Hemm l-istorja ta' Bolkan, l-istorja tal-bidliet li seħħu f'Kamelot kemm idum imsiefer, l-istorja ta' Gwinevra, Artur u Lancelot, l-istorja tal-iżviluppi f'Benedikte, l-istorja ta' Eleanor, Mart il-protagonista. Din hija l-istorja li l-leħen li qed jirrakkonta jikxifha bil-mod il-mod, biċċa biċċa, kważi b'mod sorprendenti, matul il-medda kollha tar-romanz u fit-tielet taqsima lura f'Kamelot. Nibdew nieħdu l-impressjoni li din l-istorja ta' Eleanor se niskopru li kienet ferm iktar sinifikattiva milli stajna nobsru aħna u naqraw l-ewwel żewġ taqsimiet. Għal min ma qarax ir-romanz, ngħidilkom milli ir-romanz huwa verament imprevedibbli fil-fema tiegħi. Dejjem tiġi xi ħaġa li ma tkunx qed tistennija. Hemm ħiel li l-iskop aħħari tal-vjaġġ skaprus kollu li għamel Markalt tal-missjoni qaddisa tiegħu. Din hija interpretazzjoni kompletament tiegħi. Kien suġġettiva ħafna rrid ngħid. Hemm ħiel li l-iskop aħħari tal-vjaġġ skaprus kollu li għamel Markalt tal-missjoni qaddisa tiegħu kien li jerġa' jara lil Eleanor fil-ħarsa li tagħtih oħta Gwinevra. Ħanikwota, meta tkun tassew kommossa Gwinevra tħares lejk l-istess ħarsa li kienet tagħti Eleanor. Meta beda l-ispedizzjoni tiegħu ma setax ikun jaf kif seta' juża l-kisba tiegħu biex jerġa' jara lill-maħbuba tiegħu. Imma forsi kellu l-intuizzjoni li b'xi mod il-missjoni qaddisa tiegħu kienet se tbierek lilu wkoll. Fl-aħħar mill-aħħar dak li kellu jkun il-gost li jagħti lil Gwinevra meta jgħidilha l-irranġala biex tmur fil-monasteru fejn xtaqet tirtira mill-ħajja li ferjeta mill-ħajja li ferjeta. Fil-fatt kellu jsir il-gost tiegħu li nikkwota mod suġġettiv jara mill-ġdid il-ħarsa ta' Martu. U hawn nikkwota iju tħares leħ għall-aħħar darba il-Fiera Safran ħast ferfira ma' sidru. Il-ħarsa tagħha ta' Gwinevra kienet l-istess bħal ta' oħta Eleanor. Ir-romanz tal-Fiera Safran jieħu biss din is-silta dan il-framment mir-rakkonti ejja nsejħulhom apokrifi dwar dak li seħħ fil-jiem bejn il-ftehim li Markalt wasal għalih mar-Re Mordred u nar il-qaddisin innoċenti meta Gwinevra daħlet soru tal-klawsura. Inwedkom li l-aħħar paragrafu. Il-mewt.
Fiktar minn sens wieħed, għalija dan huwa romanz dwar il-mewt, dwar id-del krudili tagħha il-ħin kollu fuqna, il-morsa tagħha li aħna maqbudin fiha, l-għajnejn krudili u fl-istess ħin imnikta tagħha bħal ta' Kalebs, il-ħin kollu fuqna. U iktar ma nikbru, iktar insiru konxi ta' din il-ħarsa niffieda li tarwinna, li tumiljana, li tċekkinna, li tiddieħa bl-illużjonijiet egoċentriċi firħa tagħna. Grazzi ħafna. Adrian, grazzi ħafna tal-intervent tiegħek. Nixtieq li issa nħeġġeġ il-parteċipanti jekk għandhom xi mistoqsijiet kemm fuq il-Facebook jew inkella minn fuq iż-Zoom tiddejqu xejn tistgħu jew tollu jdejkom u nkunu nistgħu ntukom il-flor biex issemgħu il-mistoqsija tagħkom jew inkella tiktbulna fiċ-chat u nkun nista' naqra l-mistoqsija tagħkom. Importanti tgħiduli lil min tixtiequ tidderiġu l-mistoqsija. Forsi sakemm il-parteċipanti jiffurmaw il-mistoqsija tagħhom, jiena nixtieq nagħmel mistoqsija fuq il-kumment li għamel Albert fil-bidu li kittieb jippubblika ir-romanz tiegħu hija azzjoni kuraġuża ħafna u ċerta li Alfred Sant kemm ilu jippubblika għamel isema lih innifsu u hemm ħafna djar tal-pubblikazzjoni li lesti jippubblikaw lil Alfred Sant, iżda kif minn fejn ħarġet din id-dar tal-pubblikazzjoni għaliex kwinkwe? Forsi tista' tirrispondini Alfred Sant. Tinsab mute. Ekkajar? Iva, tajjeb ħafna. Bħalissa hemm tendenza biex il-kittieba jibdew jippubblikaw il-kitbi tagħhom. Per eżempju, hemm romanzier Franċiż magħruf mhux ħażin li kiteb ir-romanz il-verità fuq l-affari Kuiber illi qed beda sal-pubblikazzjonijiet tiegħu u qiegħed jimxi biha. Hemm ieħor fl-Amerika li qed jagħmel l-istess ħaġa. U t-tendenza qed tkun din li peress li l-medja soċjali issa daħlu bil-kbir, hija ħaġa li tista' ssir illi tixxort circuitja l-mudell illi bih twassal il-messaġġ tiegħek, il-messaġġ letterarju tiegħek. U hija sfida. Hija sfida naħseb li dan min joħodha, mhux bil-forsi mmexxija minn parsimonija kif Albertu, ma jista' jkun li tkun immexxija wkoll mill-ħtieġa li ma teħilx fit-tul li jiġu publikat, għax huwa importanti li pubblikazzjoni toħroġ malajr kemm jista' jkun mhux toqgħod tistenna. U allura naħseb dawk it-tip ta' konsiderazzjonijiet li qed jinxterdu kif għadlek fi Franza u fl-Istati Uniti ta' min jipprova jwassalhom anke jew Malta, jekk se jirnexxielna nagħmlu xi ħaġa mbeżlajt. Kwinkwe ma tibqa' determinata kif nirrida jien li kull min jixtieq li jkollu pubblikazzjoni, li tkun pubblikazzjoni avventuruża, illi tkun problematika wkoll kemm se titwassal u kif se titwassal, għandna interessati li nisimgħu minn għandu. Grazzi ħafna ta' dak l-appell, Dr. Sant. Għandna mistoqsija miċ-ċett mingħand Ryan Grek. X'kienet l-inspirazzjoni tal-awtur għal kitba ta' romanz dwar dan is-suġġett, anke ħabba li joħodna lura fi żmien? Grazzi. Mistoqsija oħra għalik, Dr. Sant. X'kienet l-inspirazzjoni tiegħek għal dan ir-romanz? Fost affarijiet oħra naħseb veru, t-tema tal-mewt. Naħseb it-tema tal-mewt hija xi ħaġa li personali qiegħda taffaxxinani jekk tagħmel żmien għal raġunijiet naħseb li huma ċari. Imma apparti minn hekk ukoll l-istejjer tal-Medjuevu, speċjalment dawk li nkitbu fis-sena bejn is-sena 1000 u s-sena 1300, hemm letteratura vasta u enormi li tinxteret mal-Ewropa kollha mbagħad, parti minnha bbażata fuq l-istejjer tar-Re Artur u l-leġendi tar-Re Artur kif maħduma fi Franza dawk is-sekli. U l-oħra bbażata wkoll fuq l-istejjer ta' Karlu Manju u l-kavalieri li kellu Karlu Manju
Dor hemm żewġ streams, hemm żewġ xmajjar ta' letteratura kbira ta' dawk is-snin li dejjem affaxxinatni. Allora l-isfida li tipprova b'mod modern, titedela hekk, taqqat dik it-tip ta' idejat li hemm anke ma x'kien qed jiġi f'Malta fl-istess żminijiet li kienu qed jinkitbu dawk l-istejjer. Mbagħad effettivament kif intqal ukoll mill-kelliema tajjeb ħafna riflessjoni ambigwa fuq dak illi qed ngħaddu minnu għaddejna minnu bħala pajjiż matul is-snin moderni. Mela, mistoqsija oħra miċ-ċet mingħand Robert Aloisio. Għadni ma qrajtx ir-rumanz. Hemm xi xebħ bejn dan ir-rumanz u l-abidu l-atmiem li hu l-favoriti mill-Kotba ta' Sant? Jista' jwieġeb min irid. Taraw xi xebħ bejn l-abidu l-atmiem u dan ir-rumanz? Forsi mistoqsija oħra għalik, Dr. Sant. Frankament, l-uniku xebħ li hemm huwa li hemm fieres jew kavalier bħala l-karattru prinċipali. Ma kien hemm insemma fost kelliema l-abidu l-atmiem forsi jkunu aktar ċentrati fuq David semmi. Fuq dal-affarijiet din hija soġġettiva bħala approach. Jekk mhux sejra żball David meta beda jsemmi l-element storiku. Ma nafx tixtieq iżid xi ħaġa fuq din in-nota, David, bejn ix-xebħ bejn dawn iż-żewġ romanzi. Sinċerament insejt li semmejtu, meta kwet taqblu li semmejtu. Le, jiena milli niftakar ili ftit li qrajtu mhux qed nara xebħ, ġifieri, mill-plott, fil-plott. Ġifieri, l-unika ħaġa kif qal l-awtur innifsu, li l-protagonist huwa kavallier. U differenzi, anzi nara differenti iktar mill-li xebħ. Anka l-oriġini tal-fires laqqasu fires, laqqasu kavallier li ħana mdorrijin bih. Aħna fil-kuntest Malti mdorrijin kavallieri ma tantx kellna tipi u aħna tal-Ordni ta' San Ġwan kellna. Ġifieri xi ħaġa li għoġbitni li morna li lin minn dak li tradizzjoni letterarja dejjem skietna u dejjem tatna. Fim tibda jinnaf minn Katerina ta' Luigi Rosato fuq il-park l-ewwel dram storiku, kompli għaddej dejjem assedju l-kbir tilgħu nieżel. Ġifieri xi ħaġa li laqtitni u eċitatni li qed jaqbad itinerarju kompletament mhux skopert li ħadd ma daħal fih li tlaqna minn protagonist li mhux Malti li ġej mill-bogħod u ġie Malta, ġifieri anzi nara differenza aktar milli xejn. Nara li qabatri oħra, anzi. Nispera li weġibtu tajjeb lil ħija bajdu. Albert, jekk tixtieq tad-dokument kemm tagħmel unmute il-mic. Iva, mela il-Hu David li staqsa l-mistoqsija nixtieq li kwota minn dak li għad qabel, naħseb li referenza għamilta jien għax-xebħ li nara bejn il-romanz tal-Fieres Safran u l-Abidu l-Atmiem. Jien għedtek, fil-romanz brillanti tiegħu l-Abidu l-Atmiem, Alfred jeċċella fit-teknika ta' kif għat-tessura storika tar-rakkonti tiegħu ma' ħarbiet sfrenati ta' stħajjir li jiżgiċċaw mill-inkwadraturi storiċi bażi u dawn il-kapriċċi jekk tridu joħolqu dimensjoni ġdida lin-narrattiva. Jammindjatuha nifs u spazju non lineari u jirrendula valur miżjud artistiku u divertenti. L-istess jiġri fil-romanz tal-Fieres Safran. Dik hija l-impressjoni tiegħi meta jienu naqra il-Fieres Safran ftakart fl-Abidu l-Atmiem u rajt dax-xebħ intrinsiku bejnietom. Iktar fuq forma milli fuq kontenut qed titkellem Albert. Ovvjament il-kontenut huwa imbiet wieħed bil-ieħor. Għandna parteċipant li jixtieq jitkellem, poeta u kittib ieħor Walid Nabħan. Jekk jogħġbok Walid tista' tgħidilna.
All right. Grazzi. Hello, سمعوني. Iva, Walid, kif int kollox sew? نشتي نسلم لأصحابي كلهم اللي ħafna ma nrahom permess tal-COVID. Jiena il-romanz biex nkun sinċir għad fadal li l-aħħar kapitlu. Pero għad nħoss illi aktar ma huwa kontinuazzjoni ta' bla bidu bla tmiem huwa aktar kontinuazzjoni continuation ta' ir-rakkont li jirrakkonta fla bidu bla tmiem. Sorry, bħal f'dizzjonarju. Ma nafx jekk il-kellima qrawx bħal f'dizzjonarju għadni kif iqlibtu għal qalbi kważi dix-xitwa għext miegħu. Sewwa. U hemm rakkont li jinterċettak bħal f'dizzjonarju u jirrifletti speċi il-ħajja ta' ħajja ngħidu ta' Malta ta' ċertu żmien. Ta' ċertu żmien qabli fej probabbli Dr. Alfred Sant hemm ħafna politika f'dan il-ktieb u vera kissirni biex noħroġ dik il-politika. Imma ktieb mill-isbaħ u fih rakkont ġewwa rakkont speċi għax il-protagonista bħal f'dizzjonarju inserta kittieb u allura kultant qed jinterċettak dar rakkont fuq gwerer u pjanuri u foresti u jiena naħseb li dan il-ktieb huwa kontinuazzjoni ta' dak li kien qed jiġri ġammoħ Alfred Sant. Issa ħaniġu għall-affarijiet pożittivi. L-affarijiet pożittivi il-lingwa ta' Sant. Il-lingwa ta' Sant hija ħażna bla tarf. Jien personalment għandi dizzjonarju tiegħi tal-kliem li ninserta li juża. Sewwa għandi dizzjonarju tiegħu tal-ħażna kliem li jinserta. Ġifieri fuq hekk ma naħsebx inserta jitkittib Malti, ġifieri li speċi għallimni daqshekk lingwistikament. U issa ħaniġu għall-affarijiet mhux tajbin. L-ewwel nett Alfred Sant, Dr. Alfred Sant dejjem ma nafx m'għandux għażla tajba tal-qoxra. Fil-biċċa kbira m'għandu ħlief l-emmu law ġifieri ma għandux għażla tajba tal-qoxra. Sewwa. Alright, jekk ħaniġu għall-kontenut, nixtieq nistaqsi lill-Dr. Alfred Sant, ġifieri kemm ġie influenzat minn Da Vinci Code. Speċi l-ktieb qisu fuq il-passi imma b'mod Malti. Speċi ma jmurx il-bod minn l-ktieb ta' Da Vinci Code fit-tfittxija tal-kuż qaddis u insomma u l-istorja tieħdu sal-hemm u law l-Irlanda u ma nafx fejn u knajż. Jiena ma rridx niġġudika l-ktieb għax għadni ma qrajtux kollu. Però hemm ċertu kredibilità speċi ejja ngħidu indunajt mill-bidu jiena li l-affari ħadd tispiċċa Malta. Ma nafx ġifieri
dal-aħħar qed tkun prevedibbli fil-kitba tiegħek u dal-istess jinħass fil-ħalqa tal-Iskarjota. Per każu jinħass ħafna fil-ħalqa tal-Iskarjota. Ma nafx ġifieri kultant kemm inti tista' tissapara bejn il-politiku u l-narrattur. Għax anki f'dan il-ktieb hemm lingwa hija pjuttost politika, speċjalment fuq il-sin ta' gwerrier li ma jafx jaqra u jikteb, imma l-mod kif jitkellem huwa pjuttost diplomatiku, pjuttost mirqum, pjuttost ma nafx speċi taħseb li l-politika għadha tiġi warajk. Dr. Sant, ma nafx tixtieq xi xi kummenti wara l-intervent ta' Walid. Żewġ kummenti ma jimpurtax. L-ewwel nett veru. Hemm kontinwazzjoni ta' l-abidulat, mhux l-abidulat min. Għal-dizzjonarju. Għal-dizzjonarju. Bażikament kultant nimmaġna li ktieb ta' Fires Safran ma ktibtux jien imma Angelo De Bono, il-kittib ta' bħal-dizzjonarju. U effettivament dan huwa triloġija li tinvolvi l-Angelo De Bono. Tilet wieħed ta' trid jinkiteb u ma tkun se jkun fuq kavalieri, ġifieri. Imma beyond that, mbagħad number 2, l-effetti ta' sħarijiet u ta' storja kif tiżviluppa ma narhomx meħuda daqstant minn Da Vinci Code li ma tantx nistallih bħala ktieb, kemm mill-effettivament l-avventuri kulturalijiet rakkuntati fil-poemi u fil-poeżiji li għandhom x'jaqsmu mal-Graal, l-Sancti Graal, il-Holy Grail ngħidulu aħna bil-Malti. U anki xi kultant mal-poemi tal-Medjuevu li għandhom x'jaqsmu ma' Karlu Magnu s-soldati tiegħu. Ġifieri t-tip ta' inċidenti li hemm fil-Fires Safran ma ngħidx huma l-ixtied meħudin, imma huma paralleli ta' dak li hemm dak it-tip ta' poema. Poemi sbieħ li intesew, ma naħseb illi preferi ngħid li kkupjajt minnhom milli li kkupjajt minn Da Vinci Code. Walid, ma nafx tixtieq xi żid xi ħaġa wara l-kummenti ta' Dr. Sant. Ejwa, nixtieq ngħid li jibqa' mill-aqwa rakkonti li speċi għandna dal-aħħar. Ġifieri anke jidher ir-riċerka ħafna sew, jidher li l-ġrajja kollha ġrat speċi bejn qisu l-1500 u l-hemm. Dem jissorprendini Alfred Sant kif jaf affarijiet anki speċi fuq il-kultura Arbija, fuq il-Babilonja, fuq il-drawiet tal-Arab u l-xena kif jiddiskrivi jiġġarra fil-merkab x'jgħidulu rikib Il-merkab. Ta' Hegreġ. Xena vera magħmula biex tkun film Hollywood, ġifieri dejt inħossni qatt nitbandel magħhom. Imma l-aktar karattru vera li laqatni huwa ta' Hegreġ, il-baħħar. Jiena għadni ma nistgħix il-ktieb, baqali l-aħħar ġifieri l-aħħar ters. Però dan il-baħħar ħassejt li kien qed imexxi lil Sant fil-waqt li Sant kien qed imexxi l-bqija tal-karattri. Vera ammirajtu immens dal-karattru. Grazzi ħafna Walid kif qalilna Adrian is-seħer tar-rumanz. Esperjenzajnija. Hemm persuna oħra li tixtieq titkellem? Jien nixtieq ngħid xi ħaġa, imma wara li tintervjeni l-persuna ovvjament mhux. Nistgħu wara dan l-intervent nistgħu nagħmlu n-noti tal-aħħar mingħand il-kelliema. Okay. Skużani ma nafx ismek, il-flor miftuħa lik.
Qiegħed muted, jekk tista' jekk jogħġbok tagħmel unmute. Le? All right. Mela jiddispjaċina, probabbli biżball. Ftit kummenti tal-aħħar, David, Adrian, jew Albert, jekk tixtiequ tgħaddu xi kummenti qabel l-eluq. Jiena xtaqt ngħid xi affarijiet għax tqajmu mill-interventi differenti. Walid semma il-prevedibilità ta' dan il-fieres illi bħala safran jew zafran jispiċċa Malta u Għawdex u fuq hekk naqbel miegħu. Imma il-mod kif jiżviluppaw l-affarijiet f'Malta u Għawdex naħseb li interessanti speċi bil-ħafna politika li semmit diġà u li fil-studju itwal li ħejjeġ speċi affrontajta ftit din il-politika. Naħseb f'da sens kważi il-fatt li Alfred Sant huwa politiku hija kważi sfortuna għaliex ma naħsibx li awtur jew awtriċi tista' taħrab mill-politika u jiġifieri il-fatt naħseb jiena li Alfred Sant isemmi inċidenti li faċilment tista' torbothom ma dak li qed jiġri f'Malta, imma anki f'ħafna pajjiżi oħrajn mhuwiex naħseb fil-ferma tiegħi mhuwiex minħabba li hu politiku, ma huwa kittieb għax huwa xi ħadd li qed jitkellem dwar is-soċjetà. Jiena l-isbaħ parti għalija hija fir-romanz kollu fil-ferma tiegħi, parti tan-nofs li fiha ta' ħegreġ ukoll wali ġabni fiha ma kontx realizzajt kemm huma sbieħ, kemm hu sabiħ dak il-personaġġ naqbel miegħu. Imma għalija l-isbaħ partijiet huma dawk jidhir li żewġ partijiet li fihom il-Fieres Safran jinnegozja, jitqabad, jissielet ma' Kalebs, għalija dawk l-isbaħ, bil-qabda. Ġifieri hemmhekk għalija joħodni f'dimensjoni oħra u ninsa l-politiku, ninsa r-romanzi l-oħrajn, ninsa kollox, hemmhekk għalija joħloq il-maġija speċi. Jiena kont se ngħidha ma qala mill-ewwel Albert però nħoss li għandi ngħidha. Jiena m'iniex daqshekk konvint illi l-aħjar għażla hija li jkun hemm dar tal-pubblikazzjonijiet oħra. Ġifieri jien naħseb illi fil-fema tiegħi romanz bħal dan għandu bżonn editur letterarju u editriċi letterarja u għandu bżonn arreja tal-provi illi jagħmlu dak ix-xogħol illi m'hemmx għalfejn jagħmel l-awtur. L-awtur irrid ikollu l-ispazju, il-ħin, il-possibilità li jinfex fil-kreatività tiegħu, anke d-disciplinata u tal-Alfred Sant ovvjament hija kreatività disciplinata tinduna mill-plot. Il-plot maħdum tajjeb, jaf fejn sejjer, jaf avolja huwa ma naqbilx ma' Walid, avolja fil-fema tiegħi mhux dejjem jurina, jew ma jurinix l-affarijiet importanti ta' dak li ġej. Imma għalija il-problema l-kbira tal-industrija tal-pubblikazzjoni f'Malta hija il-problema tal-risorsi. U fortunatament matul dawn is-snin il-pubblikaturi għandhom lajnuna permezz tal-fondi li l-ewwel kienu jingħataw mill-Kunsill tal-Arti, issa mill-Kunsill tal-Ktieb, għandek għajnuna traduzzjoni, għandek ħafna għajnuna. Imma fil-ferma tiegħi jonqos pass ieħor illi l-istituzzjonijiet ikomplu jgħinu lill-pubblikaturi biex jisaħħu l-infrastruttura editorjali tagħhom. Irrid ikollna edituri u aħna bħala Dipartiment tal-Malti ħdimna mal-Kunsill tal-Arti fuq hekk u ma' Albert, għandna bżonn infrastruttura li tgħin lill-pubblikaturi biex ikollhom edituri letterarji mħallsin tajjeb nista' s-sena illi jaqbdulek l-inkonsistenzi, illi kulħadd ikollu hemm l-istejjer ta' kemm sar xogħol editorjali pereżempju fuq l-istejjer kbar ta' Raymond Carver, kulħadd jafhom, u anki ovvjament ix-xogħol tal-qari tal-provi. Romanz bħal dan tal-Alfred Sant kif qal Albert m'għandux jeħel minħabba problemi
għalija purament loġistiċi. Imma verament ma xtaqx neħel fuq din il-nota, forsi minna tisegwi din il-diskussjoni, mux sow illi jispiċċa bit-toma ta' nuqqasijiet jingħidulhom loġistiċi speċi tal-pubblikazzjoni. U għaw naħseb li hemm ukoll hemm bżonn ukoll intervent fuq ċerti idjomi, eccetera. Fil-lingwa. U allura qari tal-provi mhux sempliċement ta' ortografija, ma tal-lingwa kollha kemm hi li hija rikka, li hija interessanti, li hija awdaċi. Imma hemm bżonn dik lit illi tagħmel dak ix-xogħol paċenzjuż bir-reqqa importanti illi jrid isir dejjem f'kull pubblikazzjoni ta' ikun min ikun. Imma għalija fl-aħħar mill-aħħar il-maġija ta' dan ir-rakkont, il-natura awdaċi ta' dan ir-rakkont. U mbagħad nistgħu ngħidu ħafna affarijiet fuq ħafna elementi tiegħu, fuq il-karatterizzazzjoni, fuq il-karattri, fuq is-sitwazzjonijiet, eċetera, eċetera. Imma il-messaġġ tiegħi sibu kopja ta' dan romanz u aqrah. Rachel, jekk tippermetti li kummenti osra biex nagħlqu. Walid, l-intervent ta' Walid kien interessanti u kien ġenerus u naħseb waqtu. Imma ma naqbilx assolutament meta jgħid li Alfred qed irabbi tendenza ta' prevedibilità. Alfred huwa imprevedibbli, naqblu, Adrian. Prevedibbli b'tali mod li importanti ħafna meta taqra xogħlijiet ta' Alfred Sant li tieħu gost tilab miegħu, letteralment tilab miegħu. U l-logħob mhux lingwistiku, imma anke kif jinsax il-plots tiegħu, il-rakkonti tiegħu, hija logħba mal-qarrej. U parti minn din logħba hija l-imprevedibilità tiegħu. Ma naħsibx li Walid kien korrett meta tagħmel dak is-statement. Qed nieħu gost li tajt l-opportunità għaxel biex ngħid insemmi l-analitika stupenda li għamel Adrian tat-titlu tar-romanz jew parti minnu Fieres Safran. Bellezza huma kummenti eruditi, xhieda tar-rikkezza lingwistika li maqar fit-titlu tar-romanz biss aħseb u ara fil-kontenut. U l-aħħar kumment li xtaqt ngħaddi huwa li l-kittieba tal-kalibru ta' Alfred dejjem issibilhom qafas meta narrattiv li jkun punt ta' referenza ewlieni għal min jinteressa li jifhem f'sens sħiħ ix-xogħol ta' awtur tal-Alfred. Jekk tippermettu li nazzarda nissuġġerixxi ħiel ta' qafas meta narrattiv għal dan ir-romanz, nipproponi xi ħaġa hekk. Jista' jkun li Alfred qed jilgħab b'metafora awtobiografika ibbażata fuq il-karattru ewlieni tiegħu, il-kavallier markant. L-avventuri kavallereski tiegħu, il-bravuri gwereski tiegħu, is-sejbien tal-plattin sagru fl-ar ta' Kalett, is-saħħara eżiljata, u mbagħad is-sottotest ta' sens ta' inutilità fil-kisbiet tiegħu bil-kontrapunt trionfanti ta' donazzjoni tal-plattin sagru lill-Katedral ta' Belgrano. U fl-aħħar lejbien tiegħu tal-kavallier jiġifieri mix-xena politika u jista' jkun li hawnhekk element qawwi autobiografiku tal-Alfred. U ejbien ukoll mill-intriċċi tal-korrituri tal-poter. Ma nistax f'dan il-punt ma nesprimix apprezzament partikolarment għal-kitba eccellenti li tiddeskrivi l-mument kruċjali fin-narrattiva meta wara ċelebrazzjoni tal-lotja tal-plattin mill-katedral, ir-Reġina Gwinevra tiġi aċċettata fil-kunvent tal-klawsura u tħalli wara id-dinja lill-kavallier Markalt li għalih ir-Reġina jista' jkollha ġibda qawwija u speċjali. Għalija, momenti bħal dawn, fil-romanzi kollha mhux dan, ta' meta Alfred
bliktar mod sottili, imma intelligenti. Ta' kif jagħmel interpretazzjoni tal-karriera tiegħu nnifsu permezz tal-karattri tiegħu, għalija huma momenti sbieħ ħafna fejn awtur juża il-letteratura bħala bażi konfessjonali ta' meta irid jgħid il-qarrija tiegħu li wasal f'punt biografiku fejn jgħid jien daqshekk, jew jien se nkompli fuq vena oħra, jew jien għandi interessi oħrajn f'ħajti. U allura permezz tar-letteratura ikonna espożizzjoni autobiografika tal-awtur minsuġa fir-rakkont u jekk titteskava affarijiet tiegħek. Jekk le, xorta ikollok il-gost li tieħu tara romanz kif ħalqu Alla. David, ma nafx għandek xi kummenti qabel li mmorru għal-qari li jmiss tal-aħħar. Grazzi, Rachel. Nallaċċa ma li qed jgħid Albert u iktar tażma li qal Adrian. L-element autobiografiku jiena xellit li bozza kont naqra l-blurb fuq wara tal-ktieb hemm sentenza partikolari le imħarrex tul ħajtu kollha fl-arti tal-gwerra u f'xejn aktar. Fires safran u ta' ftit kliem, full stop. Ma nistax inżid iktar ma' Albert fil-fatt. Nagħlaq b'ġewx punti oħrajn. Ngħid ukoll li huwa imprevedibbli fis-sens li jiena jissorprendini kif tkellimt fil-bidu l-għażla tal-ġeneru, le? Ġifieri m'iniex imdorri fil-letteratura Maltija naqra romanz bħal dan, ġifieri diġà huwa awdaċi f'dak is-sens li tikteb dan it-tip ta' rakkont. Qed tifhem l-istess ġrali pereżempju ma nafx intom x'familjari magħha meta qrajt in-novella western. Tajjeb, prattikament jisni qed nara film western imma la Maltija speċi ta' ġifieri hemm it-tlaqqija bejn xi ħaġa li mhijiex Maltija, purament mhux Maltija ma' Malti. Sewwa, u l-istess ġara hawnhekk, xi ħaġa purament mhux Maltija ma' Malta. Ġifieri din xi ħaġa li Alfred Sant anzi infaħru għax huwa imprevedibbli. U dejjem looking forward, dejjem ħerqan biex nara biex ħirex li jmiss. Sewwa. U l-aħħar punt nallaċċa għal Adrian f'intervent minnhom. Meta kienet jitkellem fuq Eleanor u Gwinevra huma riflessjoni ta' xulxin u ġvera. U fakkarni f'xi ħaġa illi fl-aħħar mill-aħħar kif ġieli ngħidu l-kittieba jimitaw il-kbir Omeru. Sewwa kellek Ulisse li mar kien hemm Penelope qed tistennih u fl-aħħar mill-aħħar wara dak il-vjaġġ turbulenti wasal għax kien hemm il-mara qed tistennih. U hawnhekk qed nara dan il-mudell kbir li tagħna Omeru u nara xi ħaġa simili hawnhekk ukoll. Mhux qed ngħid jiġifieri qed nikkritika b'mod negattiv, anzi qed nara mudell li rnexxa tant snin ilu mijiet anzi eluf ta' snin ilu illi qed narah jirnexxu kif qal Adrian ġie fl-aħħar mill-aħħar le wasal fejn xtaq għax iltaqa' ma' Gwinevra li tfakru f'Eleanor. Ġifieri dik hija xi ħaġa li laqtitna wkoll. Grazzi. Grazzi lilek David tal-aħħar kummenti tiegħek, nixtieq narġa' nistieden lil Jane taqralna s-silta fil-Katedral ta' Belgrain. F'jum solenni, ir-Reġina Gwinevra tidħol tingħalaq għal dejjem fil-Kunvent ta' Belgrane. U l-Fires Safran jiddota lill-Katedral ta' dil-Belt bil-plattin sagru li ġab minn Gawlos. Fil-wara nofsinhar ta' jum il-Qaddisin Innoċenti seħħet ċerimonja oħra fil-Katedral li qed jinbena. Minkejja li għaliha attendew il-parat kollha li nġabru f'Belgrane, fosthom ir-Re Mordred ta' Camelot u l-Prinċpijiet ta' Belgrane nifisha, ħaġa tal-għaġeb kienet kif il-pompa u li festeġġar naqsu għal kollox mit-toroq u l-pjazzezz tal-madwar miksija silġ. Is-solennità reliġjuża baqgħet magħluqa fil-Maqdes. Il-prelati ewlenin ta' Belgrane u ta' Camelot inġabru quddiem u madwar l-artal ewlieni.
Id-diwi tal-kant mill-irħieb instema' ġej mill-bogħod resqin f'purċissjoni, immexxija mill-Lanti stess Anselmo. F'nofsa mexa Markald. Iżomma sidru l-kaxxa tal-ġild bil-plattin sagru ġo fiha. L-irħieb Markald f'nofshom qasmu l-miġeja dritt lejn l-isqof ta' Belgran jistenna mal-artal. Ta' quddiem Markald fil-ġilwa ta' irħieb iġġerbu. Ħalli jkun jista' jgħaddi minn bejnhom l-Lanti stess Anselmo li issa qed jistennieh qrib l-isqof. Imbagħad Anselmo intona b'vuċi qawwija għal xi ħin diskors. Kieku mhux għax qalulu minn qabel se jintqal, il-fieres kien ikun mitluf għal kollox dwar x'qed jiġri. Fil-fatt, Anselmo kien qed jarraf lill-isqof kif il-fieres Markald mill-vjaġġ tiegħu lejn is-sud tal-foresti li jdawru Camelot u Belgran kien ġab lura plattin sagru li ilu ħafna kien miżmum fid-dejr ta' Ġużi ta' Arimatea. Fil-plattin baqgħu preservati qtar tad-demm il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Biqbil bejn il-prinċpijiet ta' Belgran u r-re ta' Camelot kienet intlaqat il-proposta li saret biex din relikwa prezzjuża tinżamm għal dejjem fil-Katedral ta' Belgran. Anselmo stieden lil Markald jagħmel il-preżentazzjoni. Għamel hekk. L-isqof ħadnu miegħu. Bl-akbar solennità u b'Anselmo jsegwih, l-isqof mexa lejn l-artal. Il-funzjoni twalet. Matul il-quddisa solenni, l-isqof għamel priedka mirquma li ħadd ma fehem għax kienet bil-lingwaġġ għoddu minn sieta mura. Wara li ppreżenta l-plattin sagru lill-isqof, il-fieres Safran għoddu ntesa. Raħeb xkwejjaħ wasslu ħdejn maqat li tlesta lieh taħt kolonna ewlenija tal-katedral fejn qisu kien moħħbi sew għad li kien qed jara kollox. Meta ċ-ċerimonja resqet lejn l-aħħar, Markald qam minn fejn kien u għamel biex joħroġ. Lemaħ bil-wieqfa ma' ġenb kolonna armat u b'mantell marbut ma' spalleħ, raġel li għalkemm ma setax jara wiċċu minnu fih għarfu. Forsi għax ftit imħattab, resaq lejh. U l-ħaġa li rrid tissir saret, Ser Markald, għal is-saħħar, għajnejh imtabna, fl-istess ħin jaqtaw daqs xafra. Sodisfatt? Il-fieres Safran mattar spallejh. Ma tlabx id-dinja għal xott. Il-futura tjurina jekk dak li qed isir illum mhux se jkun taġi tal-Camelot. Naraw, wieġeb il-fieres. Ma l-aħħar ħaġa li se ngħidlek Merlinu idin. Ma nafx min jista' jqis li inti baqalek xi sejħa biex titkellem dwar il-ġid ta' Camelot wara dak li ħallejt jiġri lill-Artur. Kien issa s-saħħar li battar spallejh. Artur! U ter Pendragon missieru ter kollha jmorru jiġu u l-istess Mordretat Camelot biss jibqa'. Xejn Merlinu ma jibqa'. Il-fieres Safran ħareġ mill-katedral. Minkejja l-miġema kollha li tinsab fil-katedral, il-misraħ qudiemu kien battal minn nies. Għalkemm kalessi u karozzini kienu miġbura jistennew li tintemm il-funzjoni biex iwasslu l-kbarat lura lejn darhom. Ma kullimkien kesħa kbira qed tafas. Is-soqfa tad-djar u tal-palazzi li jdawru l-misraħ kienu bolot bis-silġ li mobbija bih. Qed jaqa' l-għabex. Ftit wara s-sebħ ħalada filgħodu, il-fieres Safran Markald rikeb għal ġol-bjuda tal-foresti ta' madwar il-belt ta' Belgran. Ħadd fil-Galja qatt ma rah jew sema bih aktar. Grazzi ħafna Jane ta' dak il-qarri. Queen Cat tixtieq tirringrazzja lil Pier Portelli tad-diżinn mill-isbaħ tal-qoxra tal-ktieb. Nixtieq nirringrazzja lil Marlene u lil Neville li assistewna minn wara l-kwinti,
lil Albert, David u Adrian u kif ukoll lil Alfred Sant tal-li jibqa' jikteb u jippubblika kodba mill-laqwa. U grazzi lilkom li joġobkom tinqadu magħna għal din it-tnedija. Il-ktieb jista' jinxtara mill-ħwienet ewlenin tal-kodba f'Malta u f'Għawdex jew inkella mill-website www.quinke.mt. Il-lejla tajba.